il-festi tajba li kulħadd. Is-sena 2016 kienet sena mimlija ħidma. Minnaħatana, fis-settur tal-enerġija, ħdimna ħafna biex tlesta xogħol fuq il-power station u l-impjant il-ġdid tal-gass ġewwa Dellimara. U ħareġ ukoll il-permess ambientali. Din se tkun bidla rivoluzzjonarja għas-settur fejn se jnaqsu l-emissjonijiet 1,000,000 tonnellata CO2 u trapp miċċumnija bil-kbir. Il-kwalità tal-ħajja tan-nies tal-madwar se timprovja ħafna. Dan huwa pożittiv u se nkomplu naħdmu bil-ħidma tagħna biex inżarmaw il-Marsa Power Station u nneħħu wkoll l-impjant ta' Dellimara 1 ġewwa Marsa Xlokk. Però din ma kienx l-unika inizjattiva fis-settur tal-enerġija. L-Enel Malta ħadmet ħafna u rsistiet biex issaħħaħ is-sistema ta' distribuzzjoni u permezz ta' investiment kbir li sar tnaqqas bil-kbir il-qtuħ ta' dawl. Fl-2012 kien ikollna ferm aktar minn 4 sigħat qtuħ ta' dawl bħala medja fis-sena. Illum għandna inqas minn sija proset ta' xogħol li jagħmlu l-Enel Malta Corporation. Il-kumpanija Enemed nediet ukoll numru ta' inizjattivi ġodda. Fosthom petrol product ġdid. Qed taħdem ukoll biex l-infrastruttura tal-31 ta' Marzu it-tanki ġo Birżebbuġa jalqu darba dejjem. Innedu infrastruttura ġdida għall-ħażna tal-fuels. Però mhux dan biss. Fis-settur tal-enerġija nadifa nedejna numru ta' skemi ta' feed-in tariff, skemi domestiċi, skemi finanzjati mill-Ewropa. U il-poplu n-negozji biħġarhom abbonaw ruhom għal dawn l-iskemi. Dawn l-iskemi se jibqgħu joħorġu fix-xhur li ġejjin. It-team tal-Water Services Corporation ħadem ukoll fuq prodott ġdid tal-ilma, in-New Water. Ilma li ġej mid-dranaġġ li tradizzjonalment kien jintrem għall-baħar. Mis-sena d-dieħla, permezz ta' 3 impjanti ġodda, se nkunu f'pożizzjoni nittrattaw dal-ilma u iva nużaw ma' 7 miljun liter fis-sena ta' ilma għall-agrikoltura, għall-industrija, għall-water table recharge. Dan huwa proġett ambjentali mill-aqwa u se jkun suċċess. Fil-qasam tal-proġetti, il-Projects Malta nediet numru ta' inizjattivi varji. Fis-settur tas-saqħa ħdimna biex kellna investiment kbir ta' 200 miljun permezz ta' medical school ġdida ta' Bartz ġew Għawdex, sptar ġdid ġew Għawdex, kif ukoll sptar modern ġewwa St. Luke's Hospital. Din hija inizjattiva li se tbiddel il-ħajjiet tal-Maltin u l-Awċin. Ħdimna wkoll fuq proġetti ta' infrastruttura. L-estew li studji, per eżempju, fuq il-proġett tal-Connections li se jaqgħad permezz ta' traġitt bid-dajsa u tunnel il-Belt ma' 3 bliet kif ukoll tas-Sliema. Inizjattiva pożittiva ħafna. Ħdimna fuq numru ta' inizjattivi ta' car parks bħalissa dejja l-konsultazzjoni fuq il-Mosta Car Park kif ukoll il-proċess kompetittiv. Qed inniedu wkoll riforma tal-imrieħel Industrial Estate fejn sar it-tindifa tal-imrieħel u bħalissa qed nifokaw ukoll u nippjanaw biex intejbu it-toroq ġewwa dan l-Industrial Estate. Dawn huma ftit biss mill-inizjattivi li qed tagħmel Projects Malta biex ittejjeb il-ħajja tal-poplu Malti u Awċi. Inħarsu l-qudiema l-2017. L-2017 se tkun sena oħra ta' ħidma biex nikkonsolidaw l-inizjattivi li bdejna, inkomplu wettqu proġetti ġodda u inizjattivi ġodda biex meta naslu għall-elezzjoni fis-snin li ġejjin immorru quddiem il-poplu Malti u Awċi bit-track record b'saħħtu ħafna. Gvern li qed jirsisti, gvern li qed jindirizza l-ħtiġijiet tal-poplu Malti u Awċi. Awguri!